F'diskors mill-aktar surreali l-kap nazzjonalista Adrian Delia għażel hu l-imstorja fuq l-ewwel paġna tas-Sunday Times jistħoq ilha kredibilità. Filwaqt li sejjaħ ar-riżenja ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri għax skont Sunday Times of Malta huma suġġetti għall-investigazzjoni tal-Pulizija, Adrian Delia qal li l-istorja fit-Times dwar l-investigazzjoni dwaru hija mimlija taħwit u żbalji. Il-gazzetta qalet li Delia jinsab fil-qalba ta' investigazzjoni dwar ħasil ta' flus li ġej mill-prostituzzjoni u approva jiġġustifika emilu bil-istqar li meta seħħ il-każ ma kienx fil-politika. Dak iż-żmien jien ma kontx fil-politika. Dak iż-żmien jien narġixxejt biss bħala avukat. U approva jallega li l-istorja dwaru ibis spin fil-waqt li reġatenna r-riżenja ta' Mizzi u Schembri. Dik hija l-aħbar prinċipali tat-Times. Imma taħta it-Times għax xaħat tom informazzjoni għax kif qatt qabel ħanoħodkom issal dak illi għad fil-bidu għax meta l-Labor ikun daru mal-ħajt jipprova, jikrea u jwaħħal f'ħadd ieħor jgħid li l-pulizija kellhom rapport fuqi. Adrian Delia kompla jattakka lill-medja billi qal li din mixtrija l-istess allegazzjoni li kien għamel il-kap ta' qablu Simon Busuttil meta kien jispiċċa daru mal-ħajt. Il-Partit Laburista, il-medja jixtrija, jikkorrompija, jagħmilha tiegħu. F'diskors mimli jagħtu negattività fosthom li l-gvern qed jikkalpesta lill-għalliema, Delia iddikjara li l-Prim Ministru Joseph Muscat tilef l-appoġġ. U saqsi, u wara, m'għadhomx qed jemmnu, m'għadhomx appoġġjawk. B'reazzjoni l-Partit Laburista qal li kieku Delia rrid iżomm ftit kredibilità minflok kien jirrepeti diversi allegazzjonijiet u jitlob għar-riżenji kien jindirizza il-kwistjonijiet fil-konfront tiegħu jew bil-kejl tiegħu stess jirreżenja. Il-Partit Laburista temm jgħid li Delia jinsab f'kantuniera minħabba li ta' qablu ġeluh ikompli bin-negattività li bdew huma stess.